kolla jenja daqsek, le, għax zlaqta, zlaqt men, tak daqta punta, fkif? Konti nkwita laħaj uqtola? Drabu minnum, tant kem abzitila, tatu daqta zikina ġu spalto, men. Jena jisni sfrattajt naqra, minn dak iż-żmien meta kellim bat it-taħwit tal-ġenituri tiegħi. Srat 25 lira Maltin minn grocer ta' faċċata. Catering huwa unfortunately wa naħseb wieħed mill-lar li tqal xogħlijietu. Għax tiddependi ħafna fuq nies. Jien dak iż-żmien kont qiegħed chef mode għal Alla taf kif kont ngħid jiena l-aqwa chef ta' Malta tinsir. U ħadd moħħ ħafna. Jiena kont naħdem fiċ-Ċina u kont niftakar inħares li dixwasher ngħid għaliex għamel ta' ġobħa għall-qaba. Jiena fir-restorant tiegħi billej għandi sitta min-nies jordu homeless. Kull jum. I love life tiegħek. Komplikata, man. E komplikata. Jiena nies jgħidu li ma tibżax tmut waħdek. Jiena le, jiena I love it. What is success? Ma nafx. What is success? Flows muhiex success. Mela, tlaqna.